Chris Said, kontestant ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, tkellem dwar il-bżonn li l-blogger tal-Partit Nazzjonalista Daphne Caruana Galizia tkun rispettata. Mistoqsi dwar dik li fl-opinjoni ta' ħafna hija parti minn telfa oħra tal-Partit Nazzjonalista, Said kien ċar. Daphne Caruana Galizia, pożizzjoni tiegħi bħala kap tal-partit tkun li tiġi rispettata. Fl-aħħar ġimgħat kien hemm bosta li kkummentaw kif il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u l-Viċi Kap Beppe Fenekadami għamlu tagħhom il-kampanji tagħha u saħansitra għamlu għal bażi tagħhom għal bosta argumenti. Chris Said qal li m'għandux problema jagħmlu l-istess. Ovvjament meta jkun hemm issues li mbagħad għandna nikkummentaw fuqhom bħala partit ma jkollix diffikultà li nikkummentaw fuqhom. Mistoqsi dwar l-iskema ċedo l-iskema ta' self-sigrit li bija l-Partit Nazzjonalista ddaħħal il-miljuni, Chris Said qal li m'għandux problema li jżomma. Il-kwistjoni ta' ċedo li hija kwistjoni li intom ovvjament ilkom għaddejjin bija numru ta' xhur, hija sistema fejn il-partit għamel sistema kif ikun jista' jissellef ammonti ta' flus minant partitarji tiegħu kollox above board bimax li jitħallas kull sena, hija sistema li meta nkun kap tal-partit jien nerġa' nara kif qed titħaddem jekk ikun hemm bżonn li tinżamm. Staqsina wkoll il-Chris Said fuq il-kwistjoni tal-online poll li spiċċa għand il-Pulizija wara l-akkuża li kien imbabas minn partitarji tiegħu. Said kien qal li kien hemm interessi li rridu jagħmlulu l-ħsara. Issa dak li The Malta Independent għażlet tal-faċċata tagħha sejjaħlu pwerili. Jien ma nidħolx f'dawn l-argumenti pwerili, jien il-poll tiegħi huma il-laqat one-to-one mal-membri tal-Kunsill Ġenerali u mal-laqat mat-tesserati fejn qed ikolli feedback mill-isbaħ, nassigurak ukoll li din hija tellieqa bejn il-ħbieb.